L-artist Zazuħawċi Jonathan Ċafaj tella l-ewwel wirja tiegħu permezz ta' aktar minn 30 biċċa ta' arti fil-Bjanka Ġuratale fil-Pjazza Indipendenza fir-Rabat Għawdex. Bl-isem ta' din l-ewwel wirja artistika tiegħu u bija qed ipaxxi lajn ta' dawk kollha li jżuruha. Il-pitturi huma kollha fuq it-tila u jinvolvu l-arti sagra Marjana bħal kunċizzjoni u tluħ tal-Madonna fis-sema. Il-wirja se tibqa' miftuħa salata tal-miliet mit-tnejn sal-ġimgħa mis-7:30 ta' filgħodu sas-7:30 ta' wara nofsinhar bis-sibtijiet il-ħdut u l-festi pubbliċi mid-9 ta' filgħodu sa nofsinhar. Dan l-istazzjon tkellem ma' Jonathan Ċafaj li għadilna kif din il-kollezzjoni jiferma l-qalbu. Kull min jiġi jżur din il-wirja ħajara kollezzjoni ta' 32 biċċa xogħol mir-repertorju ta' xogħlijiet tiegħi. Hija kollezzjoni ta' xogħlijiet ta' arti sagra kontemporanja li bnejt il-biċċa l-kbira f'dawn l-aħħar sentejn u huma l-qalbi ħafna u fihom provajt noħroġ xi min jien u fuq kollox l-imħabba u d-devozzjoni l-Marija.